Stidinkom biex tisimgħu b'attenzjoni u b'sens ta' reverenza u sottomissjoni l-kelma t'Alla li ħanaqrawha mill-Epistola ta' Ġagbu kapitlu 4. Nfakkarkom li Ġagbu ħsieb u intenzjoni waħda ewlenija għandu. Irid jgħallem il dawk li jaqraw littra u lilna prattika mhux paroli. Fil-fatt fit-13 vers insibu aktar minn 50 verb fl-imperattiv, ġifieri aktar minn 50 kmand. Għaliex għal Ġagbu l-prattika, mhux il-paroli. Ġagbu 4. Minejn jiġu l-gwerer u l-ġlied fosthom? Ma jiġux minn dawn mill-ġibdiet żiena tagħkom li jitqabdu fil-membri tagħkom? Tixtiequ u ma għandkomx. Toqtlu u tgħiru u ma tistgħux taqalgħu. Tiġġieldu u tissiltu iżda ma għandkomx għax ma titolbux. Titolbu u ma taqalgħux għax titolbu ħażin biex tonfqu fil-pjaċiri tagħkom. Ja adulteri, ma tafux il-biberija tad-dinja hija għadwa t'Alla? Għalhekk min rid ikun ħabib tad-dinja isir għadu t'Alla. Taħsbu li għal xejn l-Iskrittura tajt bil-lejra l-Ispirtu li jammar fina jixtieq immu jagħti grazzja akbar. Għalhekk hu jgħid Alla jeqfilhom lis-supervi imma jagħti grazzja lill-lumli. Issottumettu ruħkom għal Alla. Ifqulu lix-xitan u jaħrab minnkom. Ersqu lej Alla u hu jersaq lejkom. Natfu jdejkom ja mitinbin u saffu qalbkom ja intom ta' żewġ timħuħ. Araw kemm intom fil-hemm, tniktu u wolfqu, ħajinbidel id-daħq tagħkom f'biki u l-ferħ tagħkom f'niked. U miljaw ruħkom quddiem il-mulej u hu jollikom. La tgħidux kontra xulxin ħuti. Min jgħid kontra ħuħ u jagħmel u jgħaddi ġudizzju minn ħuħ ikun jgħid kontra l-liġi u jagħmel ħaq mill-liġi. Imma jekk int tagħmel ħaq mill-liġi ma tħariss il-liġi imma tagħmilha inta mħallef. Wieħed hemm li jagħmel il-liġi li jista' jsalva u jeqred u int min int biex tagħmel ħaq minn ieħor. Tajjeb, issa intom tajdu, illum jew għada mmorru f'dik il-belt u nibqgħu sena hemm u nixtru nbija u naqalgħu fil-waqt li ma tafux xa jiġri għada. Għax x'inhi ħajjitkom? Iduħħan li jidher ftit imbagħad jgħib. Għax dak li għandkom tajdu jekk il-mulej jrid nibqgħu ħajjin u nagħmlu dan jew dak. Immissa tiftaħru biż-żarġin tagħkom kull ftaħir bħal dan u ħażin. Għalhekk min jaf jagħmel it-tajjeb u ma jagħmlux jagħmel dnub. Ejjew nitolbu. Mulej Mister Qaddis, nirringrazzjawk tal-kelma skritturata tiegħek il-Bibja li ntħallejtilna. Ma ħallejtilniex biex aħna nħalluha fuq l-iskaffa, imma ħallejta biex dina tiswilna u tkunilna ta' fanala l-riġlejna u dawla l-modija tagħna mulej. Nitolbuk maħfra ta' kemm il-darba aħna qrajna l-kelma tiegħek, smajna l-kelma tiegħek u waqafna hemmhekk mulej. Ma poġġejniex fil-prattika. Aħfrinna mulej tal-li anke ma bdejnikx meta konna nafu x'tixtieqna nagħmlu. Il-ħażin li tixtieqna nevitaw u t-tajjeb li xtaqta nagħmlu aħna ma minniex mulej. U ta' dan nitolbuk maħfra anke dalgħodu. Ġeddet fina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex hekk kif nisimgħu l-kelma tiegħek qed tiġi pritkata, nifhmuha, nożżuha f'qalbna npoġġuha fil-prattika mulej. Nitolbok biex permezz tal-Ispirtu tiegħek din il-kelma tkun il-nida li tifriska forsi l-art nixfa ta' ħajjitna. Nitolbuk biex din il-kelma tkun il-martell li tkisser dak il-blat li forsi fadal f'ħajjitna. Nitolbok biex din il-kelma tiswinna wkoll u tkun inna il-boxla li bija aħna nistgħu ninnavigaw f'dil ħajja diffiċli mulej li qed ngħixu. Nirringrazzjawk għal darb'oħra ta' kelmtek u nitolbok tbierek issa il-predikazzjoni tagħha l-ġie u l-glorja ta' ismek u l-ġid spiritwali ta' kull wieħed u waħda minna. Amen. Amen. Naf x'inhu tajjeb u rrid nagħmlu. Għal Kristjan Pellegrin li qed jivvjaġġa
Okay, f'din id-dinja u għaddej minn din id-dinja fil-vjaġġ għad-dinja li ġejja, dawn iż-żewġ veritajiet mifhumin u mgħejxa jistgħu jservuh ta' parsa għajn muskolati li bihom jista' jibqa' miexi mingħajr ma jgħejja f'dan il-vjaġġ. Naf x'inhu tajjeb u nagħmlu. Naf x'inhu tajjeb u nagħmlu. L-ewwel mistoqsija, minejn ħanġibu l-informazzjoni l-ewwel nett biex inkunu nafu x'inhu tajjeb li misna nagħmlu. Mhux hekk fejn ħammorru għas-sors biex nakkwistaw dan it-tarif. Ċertament mhux mid-dinja ta' madwarna, mhux mill-ħbieb, mill-qraba, mill-kollegi, minn l-influencers fuq il-medja soċjali, ċertament ma nġibux dan it-tarif minn għandhom. Għaliex il-missjoni u l-għan tad-dinja, u meta ngħid dinja, infakkarkom qed nirreferi dik is-sistema antikristjana li hija taħt it-tmexxija ta' Satana u d-dimoni, illi l-għan tagħha huwa li jikkonformana bħalu, jagħmilna ġifieri bħala, jbidlilna ħsieb l-attitudni, jagħmilna bħalu. Din id-dinja l-erf tagħha anke jgħidilna ġagbu f'post ieħor, ċertament mhuwiex erf ġej minn fuq, ċertament mhuwiex erf spiritwali, imma jgħidilna hu erf demoniku, ġagbu juża il-kelma. Dan hu l-erf tad-dinja u ċertament aħna ma nfittxux dan l-erf biex insiru nafu x'inhu tajjeb li misna nagħmlu. Lanqas għandna nfittxu fina nfusna, f'x'naħsbu aħna, vera Kristjan għandu moħħu mġedded u suppost qed jiġġedded, però ma nistgħux noqogħdu biss fuq is-sempliċi raġuni tagħna, fuq l-intellett tagħna għaliex huwa limitat, fqir, ċkejken, u ħafna drabi huwa influenzat ukoll u jinbidel vera skont iċ-ċirkostanzi, ma allura ma nistgħux inħallu l-ħsieb ir-raġuni tagħna tkun is-sors li minnha nġibu l-għarfien ta' x'inhu tajjeb li jmissna nagħmlu. Le, it-tajjeb li jmissna nagħmlu insiru nafu mill-iskrittura mqazza, mill-kelma tagħlla, minn hemm inġibu dan it-tarif ta' x'inhu tajjeb għaliex jistabbli u ma tinbidilx. Minn hemm u anki mill-predikazzjoni sakemm din tkun fidila u l-kummentarju ta' dik il-kelma. Minn hemm u minn hemm biss. Allura dan imissa jkun wieħed mill-għanijiet prinċipali li pereżempju inti taqra l-Bibja, għalhekk taqra l-Bibja għalfejn biex issir taf x'inhu tajjeb li jmissek tagħmel. Din imissa tkun waħda mir-raġunijiet prinċipali għala inti tiġi hawn biex tisma' l-kelma moqrija u pritkata għalfejn biex issir taf x'inhu tajjeb li inti missek tagħmel. Għala tajjeb tistaqsillek innifsek jekk għandekx din l-attitudni. Jekk inti meta taqra l-kelma tagħha waħdek, meta tisma' l-kelma tagħha hawnhekk maħutek, tisma' kiex u taqrah kiex b'dan il-għan. Orrajt li ssir taf x'inhu tajjeb li jmissek tagħmel. Imma mistoqsija oħra għalfejn huwa importanti li ninsir naf it-tajjeb. Mhux hekk tagħmel differenza għalfejn jew nista' ma nkunx nafu jiena. Dan l-għarfien l-aħwa jservina u utli ħafna għaliex iservina ħanajtek ta' lampa, ta' kewba li jiggwidana fil-verità. Hekk kif qegħdin kif għadna għaddejjin f'din dinja mudlama. Fid-dlam għandna bżonn kewba, lampa, fanal li jiddireġina. U l-għarfien tat-tajjeb huwa jservina għalhekk. U anke wkoll ikun inna kif għadna l-boxla li jgħinna ninnavigaw f'dawn l-ibħra tempestużi, f'dawn l-ibħra li mimlijin sikek moħbija, għandna bżonn boxla li tigwidana. U allura l-kelma tagħha tallimna x'inhu tajjeb li misna nagħmlu u dan l-għarfien jgħinna ħafna. X'ħasra meta nintaqgħu ma' individwi Kristjani li jaqqas biss għandhom aptit, għandhom xewqa, interess li jsiru jafu x'inhu tajjeb li misshom jagħmlu. X'ħasra, kuntenti kif huma, kuntenti fl-injoranza tagħhom. Ħasra wkoll jekk forsi hawn Kristjani li talmu xi ħaġa u wafqu hemm biżżejjed u m'għandhomx dik ix-xewqa li dejjem isiru jafu aktar u aktar x'inhu tajjeb li jmisshom jagħmlu. Kuntenti fil-medjokrità tagħhom, hija ħasra. Jekk u meta nintaqgħu ma' dat-tip ta' Kristjani. Għaliex ukoll huwa importanti li nsiru nafu
It-tajjeb, għaliex jekk ma nkunux nafu x'inhu t-tajjeb ma nistgħux nagħmluh. Kif tista' tagħmel it-tajjeb jekk inti ma tafx x'inhu dak it-tajjeb, mela allura importanti li ssir tafu ħalli tpoġġih fil-prattika u dan huwa t-tieni punt importanti. Mhux biss irrid inkun naf x'inhu t-tajjeb li jmissni nagħmel, mhux biss u mhux biżżejjed irrid ukoll nagħmlu. Impoġġih fil-prattika u anki hawn jiddispjaċina meta ninnotaw xi Kristjani difettużi f'din l-erja. Fil-parti prattika ta' reliġjon ngħidula jafu ħafna ħwejjeġ imma jipprattikaw ftit wisq minn dawk il-ħwejjeġ li jafu. Jafu li jmisshom jevitaw il-ħażen u jfittxu l-qdusija imma dan ma jagħmluhx. Jafu pereżempju li jmisshom jevitaw it-tqasqis, il-gideb, ir-rejba u għamlu lista kollha tal-ħażen jafuha din, imisshom jevitawh u ma jagħmluhx, ma jevitawx. Jafu li jmisshom jagħmlu jfittxu qdusija, suppost jitolbu, jafu li jmisshom jaqraw il-Bibbja, jmisshom juru mħabba, jmisshom jevanġelizzaw lista sħiħa tat-tajjeb jafuh, konvinti minnhom, imma ma jagħmluhx. X'ħasra. U nistaqsu malfejn. Imma għalfejn. X'inhi r-raġuni li nafu daqshekk affarijiet, nafu daqshekk x'inhu t-tajjeb u maħniex qegħdin ngħixuh, maħniex qegħdin poġġuh fil-prattika. Ħantikom naqa' lista. Mhix lista komprensiva sħiħa u ħanatihilkom tafu għalfejn mhux biex ikolkom lista biex meta tisemgħu tistaqsu lilkom infuskom. Dina waħda mir-raġunijiet għala jien naf x'inhu t-tajjeb u mhux qed nagħmlu, forsi tkun iva dik, u forsi tkun xi ħaġa oħra. U jekk tkun dik allura tiddiljaw magħhom. Dawn huma raġunijiet fosthom l-ewwel nett. Ma nafux, ma nagħmlux it-tajjeb li nafu li suppost nagħmlu minħabba nuqqas ta' konvinzjoni. Nammettu, mu naqblu x'inhu t-tajjeb u wieħed jakkwistah dak l-għarfien, però għadna maħniex konvinti. Din hija l-verità. Għadna ma fimniex u maħniex konvinti li l-għan ta' kull għarfien spiritwali huwa l-prattika. Ftakru għadin, insir naf għalfejn biex nagħmel. Jekk għattu attenti anka fis-Salm David għamel stqarrija importanti. Ismawa, għallimni triqatek. U kif ikompli? Omulej. U jien nimxi fis-sewwa tiegħek. Bl-istess nifs. Taraw? Insir naf biex nagħmel. Għadek m'intix konvint minn din ir-realtà. L-għan ta' kull tarif huwa l-prattika. Fl-iskrittura l-kuruna, mhix imqiegħda fuq il-ras l-għarfien, imma imqiegħda fuq ras il-prattika. Aqraw u attenti u taraw din. It-tieni raġuni ma npoġġux fil-prattika dan it-tajjeb li nafu li misna nagħmlu għaliex għadna ma stembaħniex minn telqa spiritwali. Faċli tisma', titgħallem, takkumula għarfien, u anke taqbel, titħadded fuq dak l-għarfien tat-tajjeb, tistqar li temmen u anke tipprova tikkonvinċi l-oħrajn u tirrikmandah lill-oħrajn, però kemm hu diffiċli li tpoġġi dak it-tarif fil-prattika. U jekk inti għadek mitluqa spiritwalment bla ħeġġa m'intix ħatasal, minnu mitluq imħeddel ma jaħdimx. Vera jew le m'għandux saħħa biex jaħdem. Dik hija t-tieni raġuni. Ukoll minħabba in-nuqqas ta' fidi. L-inkredulità, x'jiġifieri? Xi Kristjani ngħidu fil-prattika huma atej. Hawn Kristjani huma Kristjani, imma fil-prattika huma atej. Għajduli, kunu sinċira. Kieku verament, pereżempju, nemmnu li dnub u daqshekk ikraħ, li dnub daqshekk iħammiġna, jaffettwana daqshekk ħażin, kieku vera nemmnu għadajk. Ma taħsbux illi ma nipprattikawx. Daqskemm nipprattikaw. Jew pereżempju kieku nemmnu verament l-importanza tat-talb, tal-qari tal-iskrittura, l-qawwa tiegħu, kieku nemmnu dawn l-affarijiet kollha. Kieku nemmnuhom verament ma taħsbux illi nipprattikawhom iktar. Għadna ma fimniex u għandna nuqqas ta' fidi f'din l-erja. Xi ħadd qal ir-raġuni il għala hawn daqshekk ftit għammiela tal-kelma, dawk li jagħmlu l-kelma, hi li hawn ftit wisq emmina tal-kelma, dawk li jemmnu l-kelma. Dik hija raġuni. M'intix qed tagħmel għax għadek m'intix qed temmen biżżejjed.
Raġuni oħra hija għaliex l-arfin li għaw ma jasalx hawn. Jgħidu li l-itwal 18 pulzir dan, l-itwal vjaġġ, biex verità li rċevejtaw twassala hawnhekk f'qalbek u tpoġġiha fil-prattika ġifieri. Dik hija raġun oħra, jaqaf hawn, ma jinżilx hawn u jekk ma jasalx hawn mhuwiex ħajoħroġ fil-prattika, l-ewwel irid jasal hawn biex hemmhekk inti jsaħħanlek qalbek, jisaħħanlek l-emozzjonijiet, jisaħħanlek ir-rieda tant illi trid mbagħad tgħixha, poġġiha fil-prattika. Raġuni oħra li aħna ma npoġġux fil-prattika tajjeb li nafu li suppost nagħmlu hija għaliex għandna preġudizzji, għandna idejat fissi f'moħħna, idea żbaljati, u dawn jostakolawna, jfixkluna. Per eżempju, inti tajt taf x'inhu tajjeb, u mbagħad mill-ewwel ġo moħħok għandek l-idea diffiċli wisq. Impossibbli nagħmel dan it-tajjeb, f'dinja ħażina, impossibbli, ma xi nkun abbużat, nitlefek, jiġri li hekk, ara ġo moħħok għandek dik l-idea, u allura dik tfixklek, tostakolak. Jew dak li titlob alla minni t-tajjeb, diffiċli jibes wisq, m'għandix saħħa biżżejjed biex nagħmlu, jitlob wisq sagrifiċċju minni, ma jistax ikun nagħmlu, qatt ma ħanasal biex nagħmlu, għandek preġudizzju, idea fissa u allura dik ħajwafqek. Ħajaqtalek saqajkum intix ħatpoġġi fil-prattika. Raġuni oħra tal-aħħarija għaliex tlifna iż-żelu. L-ewwel imħabba, l-Iskrittura tgħidilna, tiftakar fil-bidu, fil-bidu tiftakar meta inti kont Kristjan għadek tarbija, x'ħeġġa kellek biex tagħmel it-tajjeb, jisek imlebleb imġennen biex tagħmel dak it-tajjeb li Alla jrid minnek. Jgħaddi żmien, u dik il-ħeġġa tmajna. Għal xi raġuni oħra tintelaq. Taqta' qalbek ukoll forsi għax tkun qed tistenna riżultati, u ma tara xejn. U allura taqta' qalbek għal xejn qed nagħmel dak tajjeb u x'inhu t-tajjeb, jgħaddi żmien u titlef dik il-ħeġġa l-ewwel imħabba, u allura tieqaf tagħmel it-tajjeb. X'inhi r-raġuni li jint bħalissa m'intix qed tagħmel dak it-tajjeb li taf li Alla jridek li jagħmel. Waħda minn dawn, xi ħaġa oħra, x'inhi l-aħwa iddiljaw magħha, irbħuha u qalbuha. Għaliex? Għaliex Alla jridna nagħmlu t-tajjeb dejjem f'kull ċirkostanza u lil kulħadd. Nagħmel it-tajjeb mela mhux biss meta kollox għaddej sew, imma anki meta l-affarijiet sejrin żmerġ. Nieħdu eżempju mela, jekk inti fin-negozju, biex nieħdu eżempju taf li suppost timxi b'mod ret, jien naf tagħti l-riċevuti, taf tafu dak, u meta kollox għaddej sew meta n-negozju sejjer tajjeb tagħmilhom. Jibda sejjer naqa' ħażin, issa x'ħad tagħmel? Ħatibqa' tagħmel dak it-tajjeb jew ħatibda issa bil-kompromessi. Qegħdin tifhmu l-eżempju jew le? Le, dejjem irridu nagħmlu t-tajjeb, dejjem. Fl-ewwel Tessalonkin naqraw hekk ara. Araw li ħadd ma jrod ħażen għal ħażen lil xi ħadd. Iżda dejjem fittxu t-tajjeb. Kemm għal xulxin kif ukoll għal kulħadd. Dejjem. U mhux biss nagħmluh meta jarawna n-nies, biex nidhru, biex nimpressjonaw, imma anke meta nkunu waħedna. Fil-fatt maħniex waħedna, Alla qed jarana f'kull ċirkostanza ġifieri. F'Mattew 6 naqraw. Oqgħodu attenti li ma tipprattikawx l-atti sewwa tagħkom, it-tajjeb lejxin tajjeb, quddiem in-nies biex tkunu osservati minnhom. Għalhekk ħallu l-karità tiegħek jiġifieri l-atti tajbin tiegħek tkun fil-moħħbi u missierek li jara fil-moħħbi se jippremjaku f'kull ċirkostanza tkun fejn tkun tagħmel it-tajjeb. U Ġesu jnifsu jkoll ikompli jgħidilna u jgħallimna biex it-tajjeb nagħmluh ma' kulħadd. Kemm importanti dik, mhux biss ma' dawk li jħobbuna, mhux biss ma' dawk li juruna rispett, mhux biss ma' dawk li nafu illi jekk ħanamluhom it-tajjeb b'xi mod ħajirritornaw lura, mhux biss ma' dawk, imma anke ma' dawk li jonqsuna, ma' dawk li jweġġawna, ma' dawk li m'għandhomx mezz li jpattunna lura bit-tajjeb, it-tajjeb li għamilnilu. Iżda lilkom li qed tisemgħuni ngħid, ħobbu lill-ledewwa tagħkom u għamlu t-tajjeb lil dawk li jogħbodukom. Ġesu jwessa
wessa lil min għandna nagħmlu t-tajjeb, saħansitra lill-edewa tagħna. Mela, u jekk nagħmlu t-tajjeb f'kull ċirkostanza dejjem u lil kulħadd, ħadd ispikka differenza fina hawn issa. Hekk ħadd ispikka differenza bejnek li tajt li inti tal-mulej u bejn in-nies tad-dinja f'dan. Għaliex inti tagħmel it-tajjeb dejjem f'kull ċirkostanza u lil kulħadd. In-nies tad-dinja le jagħmlu xi ftit tajjeb jekk nistgħu ngħidulu tajjeb meta jaqblilhom lil min joġobhom, eċċetera. Maħna le f'din ħadd ispikka id-differenza. U meta nagħmlu dan taħsbu li ħankunu miżerabbli? X'taħsbu? Assolutament le. Ħanajdilkom x'ikun ir-riżultat meta inti u jien nagħmlu t-tajjeb. Jiġifieri x'benefiċċji aħna ngawdu. Għaliex meta tagħmel it-tajjeb ħadd gawdi. Ħajkollok u Ġesu jgħidilna l-mulejja wedna li ħankunu nirċievu bosta benefiċċji fosthom dawn. Meta nagħmlu t-tajjeb ħankunu mbierka. Meta nagħmlu t-tajjeb ħankunu mbierka. Ġesu qal hekk ara, la darba tafu dawn il-ħwejjeġ imberkin intom jekk tagħmluhom. La darba tafu dawn il-ħwejjeġ it-tajjeb li suppost tagħmlu imberkin intom jekk tagħmluhom. U ġagbu jgħidilna hekk ukoll. Min jittawwal b'attenzjoni fil-liġi perfetta, il-liġi tal-libertà u jkompli fiha mhux isir semmieħ li jinsa iżda għammiel tax-xogħol, ġifieri poġġih fil-prattika, x'ħajġrilu? Dan se jkun imbierek f'emilu. Innotajtu mhux ikun imbierek għal emilu, imbierek f'emilu. Fl-emil inti t-tajjeb tkun imbierek. Benefiċċju ieħor, meta nagħmlu t-tajjeb ukoll inkunu qegħdin nikkonfermaw għalina nfusna b'mod speċjali illi aħna verament inwildin mill-ġdid. Nagħtu prova vera ta' min joqgħod fuqha li aħna verament marbutin ma' Kristu. Tafu illi bħal natura tas-siġra tajba, il-Kristjan jagħmel it-tajjeb għax hu magħmul tajjeb. Għax irċieva l-istess bħalma dak iż-żarġun jintela beniqed għeneb għaliex huwa maqbud mad-dilja. Hekk jew mhux hekk. Mela il-frott l-emil tajjeb fik jipprovalek u tista' toqgħod fuqha din mhix ħatqarraq bik li inti wkoll imqabbad mad-dilja vera. U dak huwa benefiċċju, dak huwa inkoraġġiment. Raġuni oħra, meta nagħmlu t-tajjeb ninkurunaw l-Evanġelu li aħna nxandru, rridu nxandru. L-emil tajjeb isebbaħ ix-xhieda tagħna fid-dinja. L-istess bħalma d-diżubbidjenza tħassar it-testimonjanza tagħna quddiem id-dinja. Dejjem hekk. Alright, emil tajjeb jinkuruna l-Vanġelu. Fil-fatt naqraw f'Mattew 5, hekk ħallu dawlkom jiddi quddiem in-nies. Ismawha. Biex jaraw l-atti tajbin tagħkom u jigglorifikaw lil missierkom li hu fis-smawiet. U Rumani 16 għax ir-rapport tal-ubbidjenza tagħkom laħaq lil kulħadd. Mhux l-arfin ir-rapport tal-ubbidjenza tagħkom. Dak laħaq lil kulħadd. L-aħwa dan importanti għaliex l-attitudni tagħna tikkuruna l-Evanġelu u n-nies ta' madwarna jarawh. Raġuni oħra, benefiċċju kbir ieħor. Meta nagħmlu t-tajjeb ħambatu. Ma żball hawnhekk. Id-tbatija benefiċċju x'inti tajt. Hemm xi ħaġa li mhix qed nifhmuha. Meta mbagħtu għax nagħmlu t-tajjeb nistgħu nigwadanjaw ferm għaliex. Għaliex huwa l-opportunità għalina biex nikbru fit-tama, nikbru fl-umiltà. Meta inti tbati mill-ewwel għandek opportunità biex tixtek għal kubtejk u titlob il-Alla l-għajnuna. Għandek ċans fit-tbatija inti tikber f'dawk il-virtujiet, f'dawk il-frott tal-ispirtu, fis-sofferenza, fis-sottomissjoni għar-rida tal-Alla, fl-ubbidjenza, fit-tbatija tikber hekk. Allura l-tbatija mod speċjali meta inti tagħmel it-tajjeb u taqlaħħa, hemmhekk għandek ċans, għandek opportunità. Allura huwa benefiċċju
ieħor it-tbatija. Għax nistgħu nikbru u nsaħħu dawk il-virtujiet Kristjani li qabli m'għandniex ċans opportunità nsaħħuhom meta t-temp ikun sabiħ. Fil-maltemp imma nistgħu nissaħħu. Ukoll benefiċċju tal-aħħar nistgħu nsemmu għalkemm hemm oħrajn, meta aħna nkunu impenjati fil nagħmlu t-tajjeb, invinċu fuq il-ħażen. Nirbħu fuq il-ħażen. Rumani 12 jgħidilna, jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħ, itimgħu. Jekk bil-għaġġ isqih, għax billi tagħmel dan, it-tajjeb, se timborġa ġamar jaqbad fuq rasu. Mela, tintelibx mill-ħażen, iżda għeleb il-ħażen bit-tajjeb. Bit-tajjeb inti tvinċi fuq il-ħażen. L-emil tajjeb ifhmuha din huwa arma potenti, arma qawwija biex nirbħu fuq il-ħażen. Imbagħad hemm aspett prattiku ieħor ukoll li min huwa okkupat fil jagħmel it-tajjeb, mod prattiku, wis probabbli ma jkollux ħafna ħin biex jagħmel ħażin. Jgħidu li min huwa bored, min huwa m'għandux jagħmel, ix-xitan festa jagħmel għax faċli waslu għal ħażin. Meta inti ma tafx taqbad tagħmel u din mill-esperjenza tagħna nistgħu ngħiduha wkoll. Kun impenjat fil-ħin, fl-enerġija tiegħek, fil-li moħħok biex tagħmel it-tajjeb u wis probabbli qas ikollok moħħ biex tfittex il-ħażin. Pruvawa jew jekk pruvajtuha tafu kemm din hija vera. Mela, benefiċċju huwa li meta inti tagħmel it-tajjeb ħadd terbaħ fuq il-ħażin. X'għadna. L-arfin tajjeb inġibuh minn fejn il-Bibja u l-predikazzjoni mhux mid-dinja, alright, lanqas minn moħħna biss, u dan l-arfin jiswilna ta' mużbieħ. Dan l-arfin jiswilna ta' boxla, però din il-boxla rridu nużawha. Il-fanal rridu nużawha. Allura mhux biżejjed li nkunu nafu it-tajjeb imma rridu nagħmluh. Ix'inhi r-raġuni għala maħniex nagħmluh l-aħwejja nerbħuha, ejja nelbuha. Alright? Nagħmlu sforzu nelbuha. Biex bekk nagħmlu t-tajjeb, nagħmluh dejjem f'kull ċirkostanza u anke ma' kulħadd. X'jiġri mbagħad ingawdu l-benefiċċji mhux biss f'dil ħajja, imma bqgħu ċerti wkoll fil-ħajja li ġejja. Lejxin tajjeb mhuwiex opzjoni, mhux option għad-dixxiplu. Lejxin tajjeb neċessità urġenti. Okay, kun konvint minna. Di mhix hija toġobni nagħmilha ma nagħmilix. Le. Neċessità. Hemm bżonn inti tkun taf x'inhu tajjeb u tagħmlu. L-aħwa qis li ma nitraskurawx l-emil tajjeb għal xi raġuni jew oħra, għall ħares nitraskurawh apposta. Għaliex fl-Iskrittura hemm twissija iebsa. Ismawha. Għaliex jekk inkomplu dinbu apposta, wara li nirċievu t-tarif tal-verità, ma jifdalx iktar sagrifiċċju għad-nubiet, imma ċerta mistennija terribbli ta' ġudizzju u furja ta' nar għad jikkonsma l-avversarji. Tkunx taf it-tajjeb apposta biżżis jew traskuraġni ma tagħmlux. Għax għandek twissija hawnhekk li missa teżżek biex ma tagħmilx hekk. Ħanatu każ il-kuxjenza tagħna sakemm dina hija formata. Hija l-vuċi tal-Alla fina. Alright, għamelek, aħfer, għamel dan it-tajjeb. Jekk il-kuxjenza tiegħek u tija iffurmata sew, jekk il-kuxjenza mhijiex fgata, alright, mhijiex ukoll suppressed, alright, forsi minnu qasta d-zuppitjenza regolari, jekk il-kuxjenza tiegħek vitali, ħajja għati kasa, għax hija l-vuċi talla u regolarment tgħidlek u turik x'għandek tkun it-tajjeb li jmissek tagħmel. Allura ti kasa importanti. Fittex ukoll u ddependi fuq l-għajnuna tal-Ispiritu Santu. Alright, number 1, jekk m'għandekx aptit biex tkun taf tolbu. Tini l-aptit għax inħossni għajjien għandi l-apatija. Tini dan l-aptit ħankun naf x'inhu t-tajjeb itolbu l-Ispiritu Santu għax mingħajru ma tagħmel xejn. Mhux biss titolbu biex tik l-aptit imma wkoll biex tkun kapaċi tpoġġih fi prattika. Itolbu jtik il-qawwa, jqawwik, isaħħek. Ħalli tkun kapaċi teleb dik ir-raġuni li qed iżommok milli tagħmel it-tajjeb. Għajlu l-Ispiritu Santu jitolbu u jgħinek, għalhekk ingħatalek biex jgħinek fin-nuqqas ta' ħila tiegħek. Alright, m'għandek skużi, diffiċli iva, imma Alla tak l-għajnuna. Mela tolbu l-Ispiritu Santu ddependi fuqu.
Żomm ukoll dejjem quddiem għajnejk il-benefiċċji. All right, għaw idea ħażina illi inti mhix xi ħaġa tajba li tagħmel xi ħaġa x'ħajkollok il-premju. L-Iskrittura mhix vera tal-limna hekk. L-Iskrittura tal-limna iva, mhux l-unika raġuni, imma raġuni tajba hija żomm il-premju. Hemm premju, hemm benefiċċju meta inti tagħmel it-tajjeb, tinsejix għax dik tgħinek ma speċjalment id-bżaq ta' qalbek. Hemm premju, hemm benefiċċju f'dil ħajja u iktar fil-ħajja li ġejja. Żomm quddiem għajnejk. All right, ħalli tibqa' inkoraġġut u tibqa' tagħmel it-tajjeb. Mela allura tajjeb li tibqa' tirsisti taw taqtax qalbek. Din hija waħda mill-iktar żbalji li nagħmlu, naqtaw qalbna. Naqtaw qalbna x'ma narawx ir-riżultat. Vera, m'intix tkun bħal ħadd. All right, m'intix tkun ħadd tagħmel dejjem it-tajjeb f'kull ċirkostanza. Mhux ħajrnexxielek, żgur, imma dan ma jfissirx li inti taqta' qalbek. All right, jiġifieri taf li inti xi darba oħra timmissja. Però isemgħu, tgħidilna l-Iskrittura f'Galatin 6 biex tagħmlilna l-kuraġġ. All right? Ħa ma nintelqux nagħmlu t-tajjeb. Ħa ma nintelqux nagħmlu t-tajjeb. Għax fi żmien imwaqqat se naħsdu jekk ma nċedux. Hekk mela, tment li għandna opportunità u Alla jtina opportunitajiet ħanamlu l-ġid jew tajjeb ma' kulħadd, speċjalment ma' dawk tad-dar tal-vidi. Mela l-aħwa jiena t-talba tiegħi x-xewqa tiegħi hija li intom tisimgħu dil-kelma tpoġġuha fil-prattika u jalla jekk m'għandkomx motto għall-ħajja Kristjana, forsi tiddeċidu jkollkom wieħed u dal-motto jkun naf x'inhu t-tajjeb u rrid nagħmlu. Amen.